Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum Qaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kien hemm raġel qani li kellu amministratur u lil dan xlowh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġiedu. Għalhekk is-sid sejjaħlu qallu: dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Agħtini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu u bejn ruħu qal: issa x'sejjer nagħmel la darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni? Immur nagħżaq? Ma niflaħx. Nittallab? Nistħi. Naf x'nagħmel ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni insib lil ħadd ieħor li jilqani għandu. U wieħed bat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħtih lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. 100 barmil żejt, wieġbu dak. Qallu l-amministratur: oħroġ il-karti tiegħek, oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lill-ieħor staqsih: u int kemm għandek tagħti? 100 xkora qamħa, wieġbu. Qallu: oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sid faħru lil dak l-amministratur ħażin tal-li ħadem brasu għax ulid din id-dinja jimxu bil-għaqal aktar minnu li tiddawl ma' minnu tal-qata tagħhom. U jien ngħidilkom: għamlu għalikom infuskom ħbieb taqlieħ il-ħżunija, ħalli meta jonqoskom jilqawkom fl-erejjex ta' dejjem. Minnu fidil f'ħaġa tas-sew żgħira u fidil ukoll fil-ħafna. Minnu diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira u diżonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma wrejtux ruħkom fidili fil-qliq il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? U jekk ma wrejtux ruħkom fidili f'dak li hu ta' ħadd ieħor, min se jagħtikom dak li hu tagħkom? Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien. Għax jew ikun jobgħod lil wieħed minnhom u jħobb lill-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Il-kelma tal-mulej. Illum bħala nazzjon niċċelebraw il-kisba prezzjuża tal-indipendenza. L-indipendenza qatt m'għandha tittieħed bħala xi ħaġa ovvja. Hija frott ta' viżjoni, sakrifiċċji u perseveranza ta' dawk li ġew qabilna li aħna nfakru bi gratitudni. Mhix biss in-nuqqas ta' ħakma barranija, imma l-libertà li nfasslu d-destin tagħna, inkunu poplu maqut u li ngħixu il-valuri tagħna. Bħall-amministratur fl-Evanġelju tal-lum skont San Luqa, aħna ġejna fdati b'dak li hu prezzjuż, l-art tagħna, l-istorja tagħna u l-ħajja komunitarja tagħna. Li tkun indipendenti jfisser li tkun responsabbli. Għax il-libertà mingħajr responsabilità malajr tinbidel f'kaos jew abbuż. Il-libertà ma tfissirx
awtonomija ċċentrata fuq il-bniedem innifsu. Imma l-kapaċità li nażlu dak li hu tajjeb u veru. Il-libertà vera tifjorixxi meta tkun imsejsa fuq il-verità, il-ġustizzja u l-imħabba. Fl-Evanġelju tal-lum l-amministratur ġie msejjaħ jagħti kont u kien abbuża minn dak li kien ġifdat fideh u kellu iħallas il-konsegwenzi. Din il-parabola tfakkarna li r-responsabilità mhix xi ħaġa miżjuda, hija parti essenzjali tal-libertà. Dak li japplika għall-individwu japplika wkoll għan-nazzjon. Ġurnata waħda l-qudiem l-istorja se tistaqsina lilna l-koll x'għamiltu bl-indipendenza tagħkom. Bnejtu soċjetà ta' integrità u ta' onestà? Jew ħlejtu l-libertà tagħkom fix-xejn permezz ta' diżonestà u interessi personali. L-indipendenza titlob kontabilità, integrità, erf u ġustizzja. Ma naqgħod ninsew il-korruzzjoni li taqret il-ġustizzja, il-ħasil tal-flus li ħeġġeġ il-kriminalità, l-isfruttament tad-dgħajfin li jaffeċ l-innoċenti, l-abbuż tal-poter li jitradixxi l-fiduċja, il-qerda tal-ambjent li tkasbar il-ħolqien u l-pjaga tad-drogi li tkisser il-familji u tjassar ġenerazzjonijiet sħaħ, da mhumiex żbalji żgħar jew insinifikanti, huma tradiment tal-indipendenza nifisha. Meta ħażen bħal dan jieħu l-eruq, l-indipendenza tiġi mħassra minn ġewwa. L-indipendenza vera ma titkejjix biss bil-bnadar, bil-parati, bil-diskorsi politiċi. Titkejjel bil-fibra etika tas-soċjetà tagħna. Li nqisu kull persuna jimini bid-dinjità tagħha, li l-foqra ikunu protetti, li l-ġustizzja sseħħ anki meta tkun inkonvenjenti. L-indipendenza għandha dimensjoni politika u etika u biss meta t-tnejn jiġu onorati li nistgħu nkunu bdejna notfa quddiem Alla u l-istorja. Ġesu itemm il-parabola bit-twissija qawwija. Ma tistgħux taqdu lil Alla u lil flus. L-għadu tal-indipendenza vera mhuwiex biss il-ħakma mill-barrani, imma wkoll meta nsiru skjavi tal-kilba għall-flus, tar-reba tal-poter. Poplu li jaqdi l-flus jista' jidher indipendenti, ma fir-realtà ikun marbut bi ktajjen inviżibbli. L-indipendenza vera tagħna tintwera minn kif namministraw il-ġid, kif immexxu l-ekonomija u lil min inkunu fil-fatt qed naqdu. Il-miżura tal-indipendenza tagħna tidher fil-mod kif inħarsu lejn dawk l-aktar vulnerabbli, dawk li tnisslu imma għadhom ma twildux, l-anzjani, il-morda, il-foqra, il-migranti, dawk bla post fejn jgħixu, dawk li qed jiffaċċjaw sfidi ta' saħħa mentali. Ġesu nnifsu identifika ruħu magħhom kull ma miltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. L-indipendenza sejħina biex inkunu dejjem immexxija minn etika konsistenti favur il-ħajja li tfisser li niddefendu u nħarsu il-ħajja umana f'kull stadju, f'kull kundizzjoni, f'kull persuna. Il-protezzjoni tal-ħajja m'għandix tkun frott ta' konvenjenza, imma ta' konvinzjoni. M'għandix tkun dipendenti fuq il-konsens popolari,
għax anke ħajja umana waħda hija prezzjuża. Soċjetà li tgħid li ħilsa ma tippermetti l-qerda tal-ħajja fil-punti l-aktar dgħajfa tagħha tkun qed tkisser il-pedamenti tagħha stess. Aħna l-Maltin konvenzjoni nemmnu li ma nistgħux inxandru il-libertà jekk noħolqu il-vuċi ta' dawk li għadhom ma twildux. Ma nistgħux nitkellmu fuq progress jekk inħallu l-anzjani f'iżolament jew inqisuhom bħala pis. Ma nistgħux nitkellmu fuq dinjità jekk ninjoraw id-tbatija tal-migrant jew nagħlqu għajnejna quddiem il-faqar. L-indipendenza ma tistax tkun selettiva, trid tkun konsistenti, minsuġa bħal libsa waħda minn meta l-persuna tkun fil-ġuf sal-mewt naturali, minn ċittadin għal barrani, mid-dajfin sal-qawwija. Nazzjon li ħadna dil-etika jaraf jgħix l-indipendenza msejsa fuq il-ġustizzja u l-imħabba. Nazzjon li jabbanduna isir priġunier tal-biża, tal-konvenjenza u tal-interess personali. Il-kobor ta' nazzjon u ġudikat mill-mod kif jitratta lil membri l-aktar dgħajfa tiegħu. L-indipendenza qatt mhi maħsuba biex tpoġġina f'iżolament. Ngħixu f'dinja ta' interdipendenza u l-libertà tagħna dejjem trid tiġi mgħajxa fis-solidarjetà mal-oħrajn. Il-libertà vera tifrex il-barra tfittex il-ġid ta' nazzjonijiet oħra, tal-Ewropa, tal-komunità internazzjonali. L-indipendenza nazzjonali tagħna għandha tkompli tisperana naħdmu għal paċi u l-ġustizzja lilin mill-frontieri tagħna. Għandha twassalna biex insemmu leħinna b'mod sod kontra il-massakru ta' nies innoċenti. Kull fejn qed iseħħ permezz ta' aggressjoni, gwerra, terrorizmu jew inġustizzja sistematika. Aħna msejħa mhux biss biex inħarsu l-libertà tagħna, biex inkunu leħen għal min m'għandux. L-indipendenza tissawar tassew meta ssir ġenerożità ma' ħaddieħor, meta nazzjon juża l-libertà tiegħu biex iħeġġeġ l-oħrajn mhux biex jibni ħitan ta' indifferenza. L-Evanġelju tal-lum jallimna li l-libertà u l-indipendenza mhumiex trofej biex inqedwhom mal-wiri, imma responsabiltajiet li rridu ngħixuhom. Indipendenza hija sejħa l-fedeltà, l-onestà u l-kuraġġ fis-servizz tal-ġid komuni ta' żmienna u tal-ġenerazzjonijiet futuri. Jew naħdmu il-koll ħalli aktar żgħażagħ jarfu jimpenjaw ruhom bisħieħ fil-bini ta' nazzjon li jos dawn il-valuri. Jew nibnu soċjetà fejn l-indipendenza ma niċċelebrawix biss darba fis-sena, imma ngħixuha kuljum b'etika konsistenti favur il-ħajja li turi ruħha fatti konkreti ta' onestà, ġustizzja u solidarjetà u fil-ħidma għall-għaqda kif nitolbu fl-Innu Malti sedda il-għaqda fil-Maltin u s-Sliem.